Min jgħid li l-istudji lesti, min jgħid li għadhom iridu jsiru. Din kienet ir-realtà waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar sistema ta' trasport tal-massa jum biss qabel il-poplu jibda jivvota fl-elezzjoni ġenerali. Fil-fatt waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Nazzjonalista Alex Burch qal li l-istudji huma kollha lesti. Gwart l-istudji iva kif għadna tajjeb huma lesti. Però ftit minuti wara l-kandidat nazzjonalista Julian Burch li kien propju ma' ġembu, meta beda jitkellem dwar dan il-proġett, għal ħafna iktar minn darba li l-istudji fosthom dawk ġeoloġiċi se jsiru f'14-il xahar jekk il-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern, jiġifieri li dawn l-istudji se jsiru wara l-elezzjoni ġenerali, kontradizzjoni assoluta ma' dak li ddikjara Alex Burch. Ikonna l-istudji essenzjali dan il-perjodu jsiru wkoll il-ground investigations, l-istudji ġeoloġiċi, il-geotechnical baseline, bli nibqgħu nagħmlu l-istudji li hemm bżonn isiru fejn nidħlu aktar fid-dettall, tidħol il-ġeoloġija għalkemm aħna qed ngħidu li tkun hemm il-geological baseline report għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak isir ġala darba nkunu fil-gvern. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet ġew morija wkoll numru ta' ritratti magħmulin bl-intelligenza artifiċjali biex jagħtu eżempju ta' kif il-Partit Nazzjonalista qed jipproġetta li jkun jidher il-proġett tal-mass transport meta jitlesta. Però il-Kap Nazzjonalista Alex Burch għalhekk. Dr. Burch, erba' slides bl-AI taħseb li huma studji konkreti? Rasek illi żgur li mhumiex bl-AI jekk nitkellmu. Dawn ir-ritratti mhumiex bl-AI jiġifieri għax. Dawn huma kollha. Dawn ir-ritratti mhumiex bl-AI. Hekk qed tgħid. Propju bl-AI rajna ħafna anke fuq. Dawn ir-ritratti tal-istudji tagħkom mhumiex bl-AI. Qed nitkellmu fuq l-istudji naħseb għax inti fuq l-istudji. Dawn l-istudji, eżatt, dawn l-istudji mhumiex bl-AI. Il-perit propju Julian Burch. Sa dan it-tant Burch reġa' ma weġġibx dwar il-ħaddiema barranin u l-pjan tiegħu biex l-ewwel jirregola lil dawk li qegħdin pajjiżna b'mod illegali u mbagħad jagħtihom ċek ta' 1200 euro u kif espona l-Prim Ministru Robert Abela fid-dibattitu ta' Extra permezz ta' miżura 61 tal-Partit Nazzjonalista jagħti pensjoni lil dawn l-istess ħaddiema barranin. Bħalissa benefiċċji lil dawn il-ħaddiema barranin minn pajjiżi terzi jingħataw biss wara li jkunu għamlu 10 snin fil-pajjiż iħallsu it-taxxa u l-bolla.